to say to you, we are impressed by the level of preparation and commitment of Malta for this presidency. Dan kliem il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans f'laqgħa mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Timmermans li nnota kif l-Ewropa qed tistenna presidenza flessibbli li tadatta għal dak li jkun meħtieġ. Mentalità innota li Malta qiegħda tadotta fil-preparamenti tagħha. Ma naqasx kumment dwar il-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea faħħar lil Prim Ministru bħala wieħed li hu meqjus pożittivament ferm fost il-kollegi tiegħu Ewropej. Prim Ministru li deskrivih bħala bennej ta' pontijiet fi żmien meta neħtieġu propju min jibni l-pontijiet u mhux il-ħitan. F'laqgħa oħra mad-deputat Prim Ministru intqal li l-Ewropa trid tikseb lura l-fiduċja taċ-ċittadini. Aċċettajna li l-ikbar sfida veru insa ħajkollok sfida bħall-immigrazzjoni bħall-Brexit imma da kollu jiġi f'punt wieħed punt fondamentali li l-Ewropa trid terġa' tagħmel l-affarijiet tibda timplementa l-affarijiet biex iġġib il-fiduċja lura minn iċ-ċittadini Ewropea. Id-deputat Prim Ministru innota li fi żmien li għaddejja minnu l-Ewropa l-isfidi u l-loġistika mhumiex żgħar. Possibilment din hija waħda mill-iktar presidenzi komplessi li hemm għax barra li għandek il-Brexit, għandek ukoll il-financial framework, għandek il-kwistjoni tal-immigrazzjoni ma tistax torqod. U nafu wkoll li għandek deficit fil-kredibilità tal-Ewropa naħabba li għandek deficit fl-implementazzjoni. Tenna però li dawn u l-loġistika ġew diskussi mal-Kummissjoni Ewropea u kollox jinsab għaddej tajjeb. B'hekk pajjiżna lest jelqa' l-isfidi li ġejjin filwaqt li jżomm aġenda pożittiva biex titjieb il-fiduċja fl-istituzzjonijiet Ewropej.